Inċident ikraħ tal-ħanda t-tlieta filgħodu għal ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart wassal għal mewta oħra fuq it-toroq Maltin. Sewwieq Indjan li joqgħod raħal ġdid miet mad-daqqa wara li kien involut f'ħabta frontali ma' trailer. Il-vetturi involuti kienu van tax-xogħol misjuq minn żagħżugħ Indjan ta' 27 sena li joqgħod raħal ġdid u trailer misjuq minn Malti ta' 39 sena u li joqgħod ħaltarxin. Il-van misjuq miż-żagħżugħ li kien jaħdem bħala delivery man baqa' dieħel fil-biba tax-xufier ta' trailer. Kawża tad-daqqa huwa baqa' tiela fuq il-bankina sakemm waqaf ma' ħajt fil-ġenb tat-triq. Iż-żewġ vetturi spiċċaw iħarsu fl-istess direzzjoni. Iż-żewġ vetturi ġarbu ħsarat kbar. Fuq il-post tax-xogħol biex jagħtu l-assistenza tagħhom marru l-pulizija mill-Lassa ta' Qormi, tim mediku mill-Isptar Mater Dei u anke membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Il-vittma ġiet ċertifikat mejjed fuq il-post. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Monika Borġ Galja. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija flimkien ma' tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol għadhom għaddejjin.